B'investiment ta' 10 miljun euro fuq medda ta' 14,000 metru kwadru tħabbar il-proġett tal-Farmers Market f'Taqali waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema tal-budget pajjiż ta' kwalità fejn ingħataw id-dettalji relatati. Dan il-proġett se jkun spazju miftuħ li appoġġja lis-settur tal-agrikoltura u l-produzzjoni tal-ikel f'pajjiżna taħt il-kappa tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel biex b'hekk tinħoloq pjattaforma fejn il-valur tal-prodotti lokali jingħataw l-importanza mistħoqqa u jsiru aktar aċċessibbli. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo tkellem dwar kif din il-pjattaforma mhux biss se turi l-prodotti, iżda wkoll se tagħti l-opportunità lill-konsumatur biex jakkwista l-prodott lokali dirett mant il-produttur, waqt li wkoll se jservi bħala spazju miftuħ għal familji Maltin u Għawċin. Importanti ħafna għall-bdiewa tagħna huwa proġett ta' qabża fil-kwalità fejn se jinofqu mhux inqas minn 10 miljun euro fejn il-katina tal-ikel minn naħa waħda l-bidwi u minn naħa l-oħra wkoll il-konsumatur jingħaqdu flimkien sabiex ikun hemm il-beħ dirett finalment f'interess tal-konsumatur li jirċievi prodott bnin u frisk bl-inqas prezz possibbli. Minnaħat jew il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel Brian Vella stqar kif dan l-ispazju se jinkludi wkoll post fejn wieħed jista' jiekol u li se jintużaw ingredjenti lokali. B'hekk se tiġi promossa l-freskezza u l-kwalità tal-prodott lokali, bl-għan ewlieni jkun li titjib il-kwalità tal-ħajja għall-bdiewa, ir-raħħala, il-produtturi u l-konsumaturi billi tissaħħaħ l-ekonomija lokali permezz tal-agrikoltura. Pjattaforma li huwa investiment anka dirett fis-settur agrikolu fejn fih il-bdiewa, ir-raħħala, s-sajjieda u l-produtturi lokali flimkien mal-għaqdiet tagħhom ser ikunu jistgħu jagħmlu bejħ dirett ġo post diċenti, ġo post modern li fih ser ikunu qrib il-konsumatur Malti u Għawċi u dak kollha li ħajżuru dan il-Farmers Market.